Anki lili kien għeddet li se joqtol il-binti, kien anki ħareġet ila posta biex tkun miegħu, meta kienet ila kien isawwata u ta' daqqa ta' sieq. Xedet dan Miriam Ketkuti, Chantal Ketkuti li allegatament inqatlet mill-eks sieħeb tagħha Justin Borch. Miriam Ketkuti deret fl-awla fuq siġġu tar-roti. L-om anki ppreżentat lil qorti xi ritratti tal-ġrieħi li kellha binta li skonti għamlhomla l-imputat. Chantal ma rriditx issemmi l-isem ta' Justin għax qalet li ma tridx issemmi ismu għax dak mostru. Mixida ħareġ li l-vittma kienet ilha taf lil Justin Borch minn meta kellha 13 jew 14-il sena għax kienu ħbieb. Kompli tgħid li l-koppja kien ikollhom ħafna argumenti. Xedet li 3 ijiem qabel inqatlet Chantal, l-imputat dejjem kien jiġri warajha, kienet ikun wara l-bieb u jgħidilha li jekk ma tiġix lura joqtolha. Kien anki jorqod barra dara fil-karozza tiegħu. Dwar il-ġurnata tal-qtil Chantal qalet li tiftakar li ċemplula bejn it-8 u d-9 ta' filgħaxija biex tmur l-assa tal-pulizija. Intant il-Maġistrat Rachel Montebello ċaħdet it-talba l-ħelsim mill-arrest tal-imputat biex li bil-qtil ta' iż-żewġ tuliedu.